L-Istazzjon Nazzjonalista Net TV ma xandarx iċ-ċelebrazzjonijiet tal-lejlet l-ewwel tas-sena fil-Belt Valletta. B'differenza l-istazzjonijiet kollha, inkluż One, li bħal kull sena jxandru tali spettaklu mill-bidu sal-aħħar. Madankollu din is-sena, l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista għażel li ma jagħmilx l-istess. B'sorsi interni fid-Dar Ċentrali isostnu magħna li dan seħħ fuq istruzzjonijiet speċifiċi mit-tmexxija tal-istess partit, fosthom il-kap innifsu Alex Borch. Ir-raġuni wara dawn l-istruzzjonijiet kienet li Net TV ma jistax ikompli mal-bqija tal-istazzjonijiet f'pajjiżna, ixandar ċelebrazzjonijiet li juru l-pożittività li għaddej minna pajjiżna, fosthom blaqwa tkabbir li qed jirreġistra fl-Unjoni Ewropea kollha. Sors partikolari mill-istess Media Link li tkellem ma' One News fuq il-kundizzjoni tal-anonimità spjegalna li tmexxija attwali ħarġet tal-istruzzjonijiet lil Net TV għażmien li ġej fejn l-uniku qan tiegħu se jkun li jpinġi stampa kera ta' pajjiżna. Ovvjament, iċ-ċelebrazzjonijiet tal-lejlet l-ewwel tas-sena bis-sens ta' ewforija u pożittività li joffru, kif kienet b'mod speċjali l-edizzjoni ta' din is-sena, imorru totalment kontra l-istruzzjoni, allura kuntrarju ta' dak li kien jiġri qabel, din is-sena ma xandarx, sostna l-istess sors. Din id-dikjerazzjoni turi kif aktar ma jgħaddi żmien aktar qed taqal maskra ta' tmexxija ta' Alex Borch li fl-ewwel jiem tiegħu bħala kap li tkellem favur l-għaqda bil-bajda u l-ħamra m'għamilx. Madankollu anke f'lejl li jaqgħad pajjiżi sħaħ taħt it-tokki ta' nofs il-lejl. Il-kap ukoll sab skuża biex ikun partiġjan. Dwar dan tkellem ukoll iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef li l-ġimgħa filgħodu ċara li din kienet biss deċiżjoni ta' Net TV. E kif bħal kull sena l-Istazzjon Nazzjonali jiġbed ixandar u jagħti trasmissjoni lill-istazzjonijiet kollha bla ħlas. U dan bħala parti mill-obbligazzjonijiet tiegħu ta' servizz pubbliku biex iċ-ċelebrazzjonijiet nazzjonali tal-lejlet l-ewwel tas-sena mill-Belt Valletta jaslu għand kulħadd kif għandu jkun. F'tentattiv li jsib skuża għal dan kollu kummenta ċ-Chairman Eżekuttiv tal-Media Link, Michael Piccinino, li sostna li l-istazzjon tal-PN ma kienx mistieden biex iċandar dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Madankollu kien hawn li Mikallef fakru kif saħansitra quddiem ġurnalisti tan-Net stess fil-konferenza tal-aħbarijiet fi Pjazza San George brabta ma' din l-attività lejlet iċ-ċelebrazzjonijiet kien intqal kif din ix-xandira tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha lokali, inkluż Net TV. Waqt li l-Partit Nazzjonalista ħareġ igiddeb l-aħbar 4 tim qabel iċ-ċelebrazzjonijiet waqt sibt il-punt fuq One, l-istess Jason Mikallef kien qal lin-Net kien se jwassal ix-xandira. L-istazzjonijiet jingħaqdu kif ingħaqdu bil-kbir il-bieraħ għall-istrina, so għall-lejlet l-ewwel tas-sena One, Television Malta, Net TV u Left Living se jkunu qegħdin ixandru l-ispettaklu jkun għaddej fil-Belt Valletta. Rridu nirrispettaw li għandek nies illi għal diversi raġunijiet jinqabdu fid-djar u dak ikunu fi ħsieb tagħna wkoll.